Hemm 1924 ħolma għal din l-edizzjoni ta' Children's Dream. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet fejn fiha ġie spjegat kif dan il-ħolm huwa ta' tfal żgħar sa dawk li se jgħalqu 18-il sena. Id-direttur tal-Fondazzjoni tas-Servizzi għal ħarsien Soċjali Remenda Grek qalet kif din is-sena minkejja l-pandemija xorta saret ħidma biex fost oħrajn ħolma ta' tifel ta' 5 snin issir realtà. ħolma ta' tifel ta' 5 snin illi huwa għadda minn trauma kbira. Sfortunatament ġie abbużat anka propju f'din l-età żgħira illi għandu u għalih il-ġugarelli huma forma ta' żvok biex anka ikun jista' joħroġ minn din it-trauma kbira illi għadda minnu. Il-Ministru għall-Familja s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon appella lil pubbliku sabiex ikun ġeneruż u jgħin lil dawn it-tfal fil-bżonn. Nappella lil kulħadd biex jipparteċipa u biex igawdi bil dak is-sodisfazzjoni li jkollok meta inti tagħti u tgħin lil ħadd ieħor. Wieħed jista' jagħmel realtà il-ħolm tat-tfal billi jidħol fuq is-sit www.childrensdream.org.